Eżerċizzju għal kompassjoni ta' Marija Santissima Addolorata fil-lejl ta' kull nhar ta' ġimgħa. Narrazzjoni. Wara li liben waħdini tal-Verġni Mbirka Marija Santissima ġimqiet u magħluq fil-qabar, allura din fl-imkien mal-Apostlu Ġwanni u ma' Marija Maddalena u ma' twajba nisa l-oħra, reġgħet lura f'dara fejn għaddew il-lejl fl-imkien. Immaġinattiva. Kamra fqira. L-arm lawm verġni bil-qiegħda fuq is-sodda. Ġwanni, Marija Maddalena u n-nisa l-oħra li assistew għal mewt krudila ta' Ġesu Kristu, bil-qiegħda wkoll fl-istess kamra. Kultant iħarsu lejn l-Om Santissima, fid-dawl ta' mużbieħ, f'silenzju l-aktar profond. Sfilata ta' ħsibijiet. Fil-ħemda ta' dak il-lejl tas-sew ta' niket, l-Om Santissima mingħajr ma tagħlaq għajn ma' għajn għall-impressjonijiet kbar tagħha fuq il-mewt traġika tal-Innoċentissimu bina, f'dik il-velja tilma' ħaddejja sfilati quddiem il-menti tagħha, ħaġa ħaġa il-ħwejjeġ kollha li ġraw taħt għajnejha mal-jum. Folol ta' nies. Ajjat. Dalma tax-xemx. Salib. Imsimer. Lanza. Soldati. Sponza. Ħbula. Biqija tal-ħall. Libsa maqsuma f'erba' biċċiet. Iċ-ċenturjun. Giuseppe ta' Arimatea. Nikodemu. Qabar. L-Ożor. Skrizzjoni. It-trasport għad-difna. Il-ġisem divin ippjagat u bla sura f'ħdana. Tistħajjel li qiegħda wieqfa ma' ġenbina msallab, tisimgħu jitlob għal maħfra tal-kruċifissuri tiegħu. Li qiegħda tisimgħu jassigura l-ġenna lil ħalliel ikkonvertit li kien ċanfar lil sieħbu li jiddisprezza lil Ġesu. Tistħajjel li qiegħda tisma' lill-liben tagħha jgħidilha biex tieħu biben tagħha lil Ġwanni u lil Ġwanni jgħidlu biex jieħu lilha b'om tiegħu. Li qiegħda tisimgħu jgħid lill-missier tiegħu: Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Li qiegħda tara s-soldat qiegħed ma' xuftejn ta' Ġesu, sponża bil-ħall għall-kelma għandi laġġ. Tistħajjel li qiegħda tisma' lill-agonizzanti ben tagħha f'baħar ta' disprezz u ta' uġigħat jgħid: Huwa mitmum. Tistħajjel li qiegħda tisma' l-għajta l-kbira: Missier, f'idejk nerħi l-ispirtu tiegħi, u li tarah jinkina rasu u jmut. Għox lejl. Tistħajjel li qiegħda tara s-soldati jikstru saqajn iż-żewġ ħallilin li kienu imsalbin wieħed kull naħa ma' ġenb Kristu. U li tara wieħed mis-soldati jaddas fil-kustat divin lanza u jislita b'ċarċir ta' demm u ilma. Tistħajjel li qiegħda tara lil kulħadd imwerwer bil-biża' għad-dalma u għat-terremot u jħabbtu fuq sidrhom jirriturnaw lejn djarhom. Tistħajjel li qiegħda tħoss il-piż tal-ġisem mejjed ippjagat fi ħdana. Tistħajjel li qiegħda tara lil Giuseppe ta' Arimatea u lil Nikodemu jieħduh minn ħdana, jidilkuh bl-ingwent u jaħbuh fl-iżgħar. Tistħajjel li qiegħda bħall-armla ta' najm tassoċja fl-akkompanjament tad-difna.
Tistħajjel li qiegħda tara l-ġebla taħbila l-oġġett ta' qalba għal kollox. Tistħajjel li qiegħda terġa' tara u tisma' kollox fir-ritorn lejn dara minn dawk in-naħiet. O x'lejla l-Marija Santisma, x'ripetizzjoni krudila. Konklużjoni. Inti midneb tista' ma tarax kemm huwa ikraħ id-dnub u kemm għandek raġun tħobb lil din l-omm li permezz tagħha ġimgħut lilna il-Feddej u s-Salvatur tal-bnedmin. Jista' jkun li ma titallimx qudiemha sabiex tapprezza s-sofferenzi li jissieħbu neċessarjament mal-ħajja ta' kull bniedem. Talba. O Verġni Mbirka, bil-qawwa tiegħek għamel li l-passjoni u l-mewt ta' Kristu ibnek u li d-duluri tiegħek ma jkunux bla frott għalija. Amen.